Albert Gambina u Dorian Vassallo huma ż-żewġ Maltin li qattaw l-aħħar xahar jaqtfu fuq kajak madwar Sqallija b'risq il-Fondazzjoni Inspire u s'issa ġabru aktar minn 20,000 euro. Apparti minn hekk huma qatfu wkoll minn Malta Sqallija biex bekk huma qatfu distanza ta' aktar minn 1000 kilometru. F'kummenti ma' dan l-istazzjon mal-wasta tagħhom minn Sqallija huma tkellmu dwar il-vjaġġ minn l-isfidi. Spjegaw li mal-lejl raqdu ftinet fuq bajjiet u kielu biss dak li kellhom bżonn għall-enerġija. Dorian qal kif kienu jqattaw il-ġurnata tagħhom kuljum. Il-vjaġġ innifsu ma kienx ġita, kienet ibsa ħafna. Konna naqtfu biex nagħti daqsxejn perspettiva ta' kif konna il-ġurnata kif kienet tikkonsisti. Konna qumu prattikament fis-6 ta' filgħodu, fis-7 u nofs nibdew naqtfu. Konna naqtfu isu distanza ta' 20 u 25 mil kuljum. Tenna li din ir-rutina kienu jirrepetuha kuljum mingħajr waqfien, iżda meta kienu jaraw id-donazzjonijiet tal-Inspire kuljum jiżdiedu, dawn qawwew qalbhom u baqgħu jaqtfu. Min-naħa tiegħu Albert Gambina stqarr kif ħaġa li spikkat waqt il-vjaġġ kollu kien il-ġenerożità tal-Isqallin li meta raw li ż-żewġ qaddiefa bi ftit ikel u mingħajr saqaf fuq rashom tawhom x'jieklu u stidnuhom fi djarhom. Aħna konna naqra sorpriżi li nies li ma konniex nafuhom invitawna fid-dar tagħhom tawna x'nieklu, konna f'postijiet ma tantx kienu sbieħ u konna beżana li ħanuna xi ħaġa, anzi bil-kuntrarju, meta raw li ma tantx kellna x'nieklu tawna ġibunna l-pizza u ġibunna x'nieklu mingħajr ma aħna tlabnihom. Huma lqu b'appell lill-pubbliku sabiex jagħmlu d-donazzjonijiet tagħhom mal-fondazzjoni li taħdem mal-persuni b'diżabilità waqt li għandhom iċ-ċans. Iktar ma n-nies jistgħu jagħtu il-ftit li jistgħu jagħtu, ovvjament ġid biss jistgħu jaraw. Kull min jixtieq jagħmel id-donazzjoni tiegħu jista' jagħmel dan minn fuq is-sit inspire.org.mt.